Id-Duka ta' Edinburgh inawgurat ċentru kummerċjali ġdid fil-Mrieħel u ltaqa' ma' żgħażagħ brabta ma' The Duke of Edinburgh's International Award Malta Foundation li tiffoka fuq l-importanza ta' tagħlim prattiku għaż-żgħażagħ. Il-Premju Internazzjonali tad-Duka ta' Edinburgh hija inizjattiva dinjija maħsuba biex tispira liż-żgħażagħ biex jisfidaw lilhom infushom u jieħdu rwol attiv fil-komunitajiet tagħhom. Il-premju jipprovdi opportunitajiet għaż-żgħażagħ biex jiżviluppaw ħiliet essenzjali tal-ħajja, jibnu l-konfidenza u jikkontribwixxu b'mod pożittiv għas-soċjetà. Mal-wasla tiegħu id-Duka ntlaqa' minn membri tal-Scouts. TVM News tkellem ma' Semmi Mikallef mit-tim nazzjonali tal-Special Olympics kien fost dawk li laqgħu lill-Prinċep Edward. Saqsini xi strokes nagħmel fl-swimming kif jien għaddej. Kien jaf li għamilna time trials minn qabel u spjegajtlu eżatt kif mort fit-time trials. Fl-avveniment ħadu sem diversi organizzazzjonijiet, atleti mill-Olimpjadi Speċjali, studenti mill-Iskola Internazzjonali ta' Verdala, membri tat-tim tal-basketball ta' Luxor u scouts li jirrappreżentaw it-taqsimiet differenti tal-premju li huma s-servizz volontarju, il-ħiliet, l-eżerċizzju fiżiku u l-avventura. F'diskors tal-okkażjoni id-Duka ta' Edinburgh enfasizza l-importanza tal-partiċipazzjoni taż-żgħażagħ u qal li kien ta' pjaċir li rritorna Malta.